fetaħ uffiċjalment l-istaġun tal-Lampuki. Fl-ewwel sajda għal din il-ħuta f'Santa Marija inqabdu 1500 kilo lampuki. Fis-sigħat bikrin tal-ġimgħa fil-pixkerija waslu l-ewwel lampuki għal dan l-istaġun u minnu fih beda l-irkant tagħhom fost id-diversi bejji awtorizzati li bakkru biex jixtru din il-ħuta u jbijawha. Lili D'Amato ħaddiema fil-pixkerija qalet li dan iż-żmien ikun mistenni. Daħal il-pixkerija sambijaw fuq il-banjiet u ħwienet. Issa millum il-għan jibda jkun hemm kuljum lampuki jekk jaqbdu u naraw x'ġejjek kellha jkollhom staġun tajjeb. Preżenti l-pixkerija l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija għall-Ikel, Brian Vella, li semma kif l-Aġenzija ta' kull sena tħejjiruha biex tilqa' lil-lat kbir ta' bejja li jiġu jixtru l-lampuki. Bħalma tagħmel kull dejjem l-Aġenzija tipprepara dan il-post biex is-sajjieda tagħna dak li jkunu qegħdin jaqbdu, speċjalment il-lampuki li huwa l-istaġun tiegħu, il-post ikun preparat biex jibda l-beħ tagħhom biex ovvjament imur fid-djar u fil-ħwienet Maltin u Għawċin. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Għalixja Buġejja Sajd awgurat lis-sajjieda li jkollhom staġun mill-aqwa fis-sajd tal-lampuki. Qalet li tradizzjoni ta' kull sena li żżur il-pixkerija kmieni filgħodu għall-ewwel beħ tas-sena. Dr. Buġejja Sajd kelmet dwar il-kwalità tal-prodott Malti u fil-waqt li ringrazzjat lis-sajjieda ta' xogħolhom appellat biex il-konsumatur Malti fittex il-prodott lokali. L-istaġun tal-lampuki jibqa' miftuħ sal-aħħar tas-sena.